Okej, lura maħna u wasalna issa biex nitrattaw suġġett li nafritku għadin nisseguħ ħafna, għet nreferi għal teleserie La Rusa, kun nafritita fuq TVM u għana nkomplu nurukom bitċa sew tax se jiġri ċena esklusiva minn ġimgħa l-ġimgħa li ħafna drabi għansi, kemm il-darba nagħtu ħil ta' xi jkun se jiġri fl-episodju li jmiss, però wkoll niltaqgħu anki mal-cast, mal-atturi illi qegħdin ukoll parti bil-La Rusa u nsiru nafuhom ukoll fuq lenti differenti. U did-darba għandna nistgħu ngħidu novità x'daħal f'dawn l-aħħar ftit episodji ftit ġimgħat ilu, però nagħtu merħba lil Agostino, ovvjament, Gian Carbonaro! Kif aħna, Gian? Right you. Grazzi. Grazzi inti, Gian. Thank you. Poġġi, sufan su kollu tijak, minna ħana millek it-teħx, l-Agostino. Taf xtaj li ħalib, xtiħu normali, u l-Agostino. Tajjeb, ta' normali. Ok, mella ħanġibu l-ħalib. Nġibu l-ħalib, grazzi l-Sonja. Thank you, ħafna tal-ħalib, proset. Thank you, għaw xalik. Agostino, dik iċ-ċerta klassiċità, għajdek ux bizzejiet. Tajjeb, tibbizzejiet. Għadulek, mela. Agostino Maġan. Somiljanza ta' minn wieħed sa' għaxra. Ma tantx għandu xi jaqsam miegħi. Naħseb inti wieħed sa' għaxra li l-iktar li jxibek miegħi minn le ma jxibax xejn għaxra hu xejn. Fil-fatt meta tikkompara wkoll tara din il-parti ta' Agostino li huwa karattru morru fit-tletinijiet, serjetà kbira. Ħafna. Huwa tip ta' karattru raj li għandu ħafna pride fis-sens mhux kiesa ta', jiġifieri għandu ċert dik il-pride li tant għallem skola kien jistudja l-Italja. Studja Schubert, Italjan, jiġifieri Malta b'dik iċ-ċertu proudness, kif ngħidu l-Ingliżi, jiġifieri, imma ġi biex ifittex tfajla wkoll. Li n-nis telespetturi ovvjament jafu li hija Amelia. U issa hija ta' żwieġ ma' Amelia. Eżatt. Min jaf se jiġri nistennew u naraw, però fil-verità mhix il hemmhekk. Però naf li din kienet sfida oħra lik mal-affarijiet u mal-partijiet kollha li ħdimt. Kif qed tħossok flimkien mat-tim għajt il-verità? They're very professional the best. Justin kien ili jgħid ħafna anke Steve biex naħdem magħhom. Darba kelli xena magħhom niftakar Fright ma rajx kien jgħidlu xi 4 years ago, 4 snin jiġri. U kien jgħidli ħafna biex naħdem magħhom u fl-aħħar ġiet l-opportunità u ħadta. Ġan fil-ħajja ta' kuljum x'jagħmel? Mela jien bħalissa qed fil-proprjetà, permezz żewġ part-times għandin, ġejjin quite busy. Klieta jiġi b'l-acting għax naħdem proprjetà gaming u mmur nirrexta fl-La Rusa ġifieri u xi kultant ikolli partijiet oħra. Mela mhux ħażin. Fik, mhux ħażin. Ara naqbad miegħek tagħmel meta. Fis-serjetà, noħogos nara wkoll se saħ bħalek. Tliet part-times differenti li fl-aħħar mill-aħħar. Kollha fihom tagħhom però. Inħobb naħdem ħafna rajt għax timla l-ħin, ir-rextar huwa aktar bħala passjoni hawn Malta ġifieri mhux. Tittamlux vera passjoni, għax it's not easy li tmur ikollok ix-xogħol. U l-ħinijiet uġa. Il-ħinijiet, tmur id-dar tistudja karattru mhux biss tistudja lines dak kulla ħadd turjilek, tistudja karattru kif x'ħajkun u x'inha kompletament bħala Agostino vera m'għandux x'jaqsam miegħi. Ġi hi skwajt anke stramp bħala karattru mhux stramp ta' ma għandu jien m'għandix naqsam, jiena totalment avventurus, moħħ biex insiefer l mur surfing, martial arts minn kollox ivvintajn. Jinda kiet tibda bniedem ġifieri. L-Agostino ma nimmaġinax xi dawn l-affarijiet fil-verità. Dak iż-żmien u iktar ġifieri. Xi affattu, xi affattu. Imma rridu nistennew naraw hemm xi ħolma li li dejjem xtaq tagħmel. Nixtieq imur għadha sal Mexiko issa. Alright, jiena ħobb ħafna surfing bħal metlek, ġifieri issa nixtieq imur waħda għandi ħabiba minn hemmhekk. Nsemmi patarax Malti. Jekk qed tagħmel Messiko wkoll għajt li kont se ngħidlek imma. Le ma ila ta' jgħid. Sama l-lum bil-on demand u bil-fuq. Ma għandna nafu xulxin, ġifieri. Ħabiba ma. Kien ġiet Malta, konna tqajna ġifieri hawnhekk tkellimna. Just friends. Bajna kontakt. Ma nafx stajġ, ġifieri. Ġifieri l-lum. Imma le, ma ħabiba kbira tiegħi għax ila tajli biex imur ġifieri u naħseb ħanamel nixtieq imur waħda. Il-Mexikana. Nazzat, l-Messiko, nimstani maqat ma mortina, ma mill-li nara u mill-li jina toġobna ħafna il-kċina, il-kuzin taħħom. Nazzat, nazzat. Jina gastronomija ta' vera, Anka jina ġobna ħafna l-bajiet, ġifiri dik li tmura tara dak il-ġimil ta' bajja, ta' bahar, jina l-bahar ħobba ħafna ġifiri.
ħafna ħafna ħafna. Mela, semmejna l-Agostino, il-ħaqħu dak it-tex ħajksaħlek u ma jkunx Agostino kieku għax jikollna mill-lu ieħor, imma mija korna. Imma ma ġanno rajt, taf il-fatt ħadu bla platina. Mela, ħadu raw biċċa sew ta' x'se jiġri minn l-Arusa li jmiss. Niġru mela. Okay. Ciao. Ġa, lis. Rajtek jel ġet iġrif daqqa wahda. Għatni kem tajt minn Matjute. Ġara, ma xa tibki. Dak xinu? Ma nafx qed jiġri. Dawn it-tratti li kienu fuq il-laptop tiegħi. U b'xi mod qed jidhru fuq dan il-Facebook profile li qed taħt ismi. Dawri tratti ta' kollezzjoni privata u saġġejna fl-inkwiet mal-klijenta xi jaħseb li tal-lajnjaw minn ma saqsejnieh. Tjuta rrabjat u ovvja. Ija, ma fil-każ qabadu ċempel il-pulizija u għandek idea min. Kif tridni nkun naf kif. Jien ma nifhimx f'dawn l-affarijiet u m'għandix abtit inkwiet ta' dan it-tip. Ija, ma tista' nlaqas ir-rapport tal-Facebook. Ejja ma tibatulu. M'għandix abtit nikkuntattja l-pulizija. Liż daw affarijiet serji. Kif tħalli l-affarijiet kif inhuma fi posti aktar affarijiet u tiġi aktar inkwiet. Ma nistax nifhem kif xi ħadd jasal jagħmel dawn l-affarijiet. U hemm min nidħalli suspett f'moħħi. U ma rridx nammetti min qed naħseb jiena. Alla ħares. Għaliex, min taħseb se ta' kien? Ħafna kurzita minn ġimgħa l-ġimgħa. Ovvjament nistennew naraw issa mill-episodju li jmiss tal-Arusa. Lura l-ġan, hemm xi ħaġa li hekk bħala poplu vera dejqek mill-poplu tagħna tajt. Li ħanejlek mhux idejja għan nitam għax forsi dak li jkun jaġġel daqsxejn moħħu da ifhimni. Joqgħod qalu xi ħaġa fuq hekk pereżempju. Fuq jgħidu ħafna affarijiet. Ma jistgħu ħas nies imma leja fis-sens affarijiet tajbiet ukoll ta' ġifieri biex ngħidu kollox. Le pereżempju għandi ħabiba kbira tiegħi insemmilha minn hawnhekk Daniela tħobbni ħafna hi soħti u nħobbu ħafna lura. Ngħidu fuq dan ngħidu ragazzi ħafna għax għajnitna ħafna f'ħajti. Thank you ħafna Daniela. Jew forsi qed tarani mbusek minn hawn. Li nkun ħafna magħha jiena u n-nies jaħsbu li bum daqiet magħha. Which is not the case. Naħseb dik waħda mill-raġunijiet li bħala poplu Malti li jaġġel tikka moħħu ma tistax tgħid bidem bejn il-persuni x'hemm fimt forsi daħbib tal-qalb, forsi hu maħwa. Huma dik li taqbad tiġġudika f'dak il-ħin li fuq żewġ persuni qegħdin flimkien. Daw tipo qed tifhimx nipprova ngħidlek it's you need to. Qed tgħid jiġifieri aħna bħala poplu nġudikaw ħafna, ma naħsibx tajn. Mhux tiġġudika ta' rajja, tifhimx ħażin, ma rridx nifhem ħażin, imma dik li jisek titfaħħa bum, jisek daw qegħdin speċi bħala flimkien, dik iddejqani ħafna jiena. Hemm ħafna min jagħmilha. Eh, fil-verità naħseb illi mhux qus iktar kif għadna wkoll l-ewwel kien diskussjoni mal-persuna tajt illi għax jarawk forsi fuq television jieħduha. Eżatt, eżatt. For granted illi mela, tixtieq tmur il-Messiko? Ija. Huwa pajjiż li tixtieq tixtieq. Qed nippjana taktar xi ussu nitlaq ta' ġifieri. Hemm xi pa ejja ħa taraħ mela il-ħolma tiegħek ħass ir-realtà ġifieri mhux xi ħaġa li qiegħda fil-bucket list. Mhux ħassin. Ejna hekk. La taħdem u toqgħod bil-għaqal hu importanti. Għandek l-ġobbijiet tista' tmur. Anke xar. Tajba tħallta li għadi. Isma li ħafna li Affarti, affarti ċajt, imma għaret, Messiku, ovvjament, hemm xi parti li tixtieq taħdem. Forsi, għajtem ħafna partijiet. Le, ma tajt isma, tajt namel dak il-karattru. Għamxie karattru. Għamil ħafna karattru, għajt, għan. Għan vera. Għamxie karattru, ma weja, xorti kollu, il-karattru. Għara, il-ħazin dijem joġobni. Ħazin? Ejja, jena li tkun daqxie evil. Fil-fat, s-senti ilu kontet li kontorejtek li fuq di krog tiftakar li kontament, ġidik li kieċi partijiet bħal dok għam għawiz għon tu kħeġem, ġidik għan għataf dejjem. Għazinu għasabih tamil fuq televizjon, xie xaħġa li ma tistax tamilha fil-ħajja fil-realtà. Għalek uħobom il-film sina, għax t-tfall f-karattru li ma tkunx. Għastax tamilom, jina, kemm il-darba ġi jaxsib ħamur nisraq, ma għatmur nisraq, fimċi t-nejlek, li tamilu li tamil fil-films. Jalla ħares. Le, għaskum ġi jaxsibijiet, jina ma namilom, xibta għas għazin. Xie kemmem. Le, ma t-nejlek.
li tagħmel l-affarijiet. Li tagħmel dak l-affarijiet li ma sux nagħmluhom fil-ħajja fir-reali. Għalik huwa tasu l-ispazju. Fil-fins toġobna ħafna jien. Għax you're living something ta' fantażija, fint? Qed tgħix. Li ma tistax tagħmilhom? Li tagħmel karattri ta' fantażija fil-verità. Ġan, grazzi ħafna. Thank you inti. Dak kien il-ħin tagħna kien ħafna iktar x'insaqsik imma nawguralek ħafna affarijiet sbieħ bħalma nawgural kulħadd u jalla. Tagħmel dawn il-partijiet u aktar nibqgħu naraw Agostino x'tejġib inna sa fil-sesset li jmiss. Malik ukoll għandi Degale, grazzi lil Golden Rose, grazzi ukoll lil James Caters u kif ukoll għandna aktiv grazzi lil Horizons bil-Malti. Ħankun magħkom minn hawn u ftit sekondi oħra fejn għandna ħafna iktar għalikom dan kollu dal-waqt nsew xil-logħba The Box fejn ser insiru nafu minn huma żewġ parteċipanti llum qed jikkompetu kontra xulxin għal pannelli solari dan kollu dal-waqt. Illum ħanetkellmu fuq suġġett differenti.